Jidher biċ-ċar il-gvern ta' Roberta Bela huwa bla pjan sabiex isib aktar LSEs u għalhekk huwa inaċċettabbli li hawn dawn l-istudenti kollha qed jibqgħu mingħajr din l-għajnuna. Dan kien il-messaġġ ewlieni tax-Shadow Minister għall-Ugwaljanza, l-Libertajiet ċivili u d-Drittijiet tat-Tfal Graziella Attard-Previ u x-Shadow Minister għall-Edukazzjoni u Snajja Justin Xkembri waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-Ministeru tal-Edukazzjoni. Graziella Attard-Previ fakret fil-mistoqsija parlamentari li għamlet ftit tal-jimilu, mistoqsija li żvelati li hawn madwar 180 student li għadhom qed jistennew sabiex jingħataw LSE. Hija saħqet li huwa l-obbligu tal-gvern u l-awtoritajiet sabiex jaraw x'qed iwassal għal dan in-nuqqas kbir, iżda evidenti li hemm nuqqas ta' rieda sabiex tissolva din is-sitwazzjoni. Graziella Attard-Previ aċċennat li dan kollu huwa konferma li l-gvern m'għandux pjan sabiex jingaġġa aktar learning support educators. Għal-Partit Nazzjonalista żgur li hija inaċċettabbli illi għandna qudiemna 180 każ ta' 180 student illi qegħdin bla din l-għajnuna ta' LSE. U wisq iktar kemm hija inaċċettabbli illi l-iktar każ antik jmur lura il fuq minn sena u 3 xhur. Dan huwa żgur każ klassiku ta' kif is-sistema qiegħda tfalli lil-uliedna. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister Justin Xkembri qal li fl-aħħar sentejn kien hemm il fuq minn 100 student li marru f'Learning Center bil-għan li jingħataw l-għajnuna li għandhom bżonn, dan apparti li preżentament fl-iskejjel primarji tal-Istat hemm il fuq minn 5300 student li għandhom il-kundizzjoni tal-ADHD, l-awtiżmu jew kundizzjonijiet oħra, fil-waqt li fl-iskejjel privati hemm 400 student u f'tal-Knisja hemm il fuq minn 1800 student. Justin Xkembri appella lil dawk kollha ikkonċernati sabiex jikkonkludu l-ftehim kollettiv bl-għalliema u l-LSEs jieħdu dak li ħaqhom. L-appell tagħna huwa sabiex il-gvern jirrikonoxxi li f'dan il-pajjiż għandna problema serja u għaldaqstant irridu nsibu soluzzjonijiet. Primarjament irridu nibdew billi naraw li konna biżejjed learning support educators, li konna biżejjed nies professjonisti oħra fil-qasam tal-edukazzjoni, li konna biżejjed diskussjonijiet bejn ministeri differenti, entitajiet differenti sabiex nassiguraw illi ikonna programmi speċifiċi illi jkunu qegħdin jgħinu lil kull tifel u lil kull tifla illi jeħtieġu din l-għajnuna. Julia Falzon għal Net News.